Il-ġurnata kienet bdiet b'ħafna eċitament. Omna kulħadd kien eċitat tipo bej bid-deput tax-skaj, bej x'ħan sibu, bej l-atmosfera, bej kif ħajlqawna. Kif dħalna hemmhekk ta' dak l-ammont ta' qtates, gaġġeġ, armar li ħall-iskala ta' Malta ovvjament ġeħ nażar kważi ħames darbiet iktar milli tara Malta. Atmosfera sabiħa ħafna, tara ħol kbira kien ġimnezjum tal-iskola mimlija nies u qtates. U tibda tara razza war oħra. Jiena ħassit in stifla żgħira, indur gaġġa waħda l-oħra, nar qtates differenti li qatt ma rajt bajnejja li forsi kont qrajt fil-kotba biss. Imma kif tarhom reali miegħek kienet xi ħaġa impressjonanti. Fl-aħħar wasalna f'rokna daqsxejn speċjali għalina. Kienet rokna kollha ragdolls. U ovvjament fejn Malta aħna biex għandna ragdolls li tara kantuni rassiħa ta' xewħol kollha ragdolls kienet xi ħaġa fenomenali. Ovvjament ir-ragdoll ħarisna li aktar b'mod differenti għaliex il-protagonistana huwa ragdoll allura jsek bla Madrid. Kif rajnihom jien u Petra kif tħallna u rajna rokna kollha ragdolls. Tbellaħna l-kelma li x'tant dejna nagħtu xulxin, ara xejn li kienet hekk. Il-ketċo llum kienet esperjenza sabiħa ħafna. L-ewwel nett intqajna ħafna breeders kemm ta' ragdolls anke ta' breeds oħra. U kellna anke ċ-ċans li naqsmu esperjenzi tagħna fiċ-ċokon ta' Malta ngħidu hekk. U tant kienu l-breeders mbagħad tagħhom l-owners nice magħna. Tant dew jispjegawna, tant tawna opportunità u jiftħulna l-qtates fuq li mhux kif taraw is-soltu tħarsi l-qattus tiegħi dak it-tip kulħadd żomm il-bot, kif tkellimhom jiftħulek it ukoll qattus jispjegawlek fuqu li hija xi ħaġa interessanti. Vera ħad gost għax in-nies għalkemm ma nafhomx li l-qalaw li paparazzi x'ġevera ngħidher bil-kamera. U vera kienu kollha simpatiċi, bdejt intqajt ma' Russi, Belġjani u Ġermaniżi u minn Sweden u minn Holland, ġifieri. Interessanti ħafna kienet. U niflax fuq saqajja, vera ma niflax fuq saqajja, batejt għajjejt, jien qatt ma' film jgħid daħni twal u ġifieri għajjien ħafna jien. Ejja, Mawru! Barra nil-qawna tajab ħafna, l-qawna tajab ħafna kemm bħala esibituri barra nin li għażilna x-xew tagħhom ħallasna tlajna biex ipparteċipajna, però anke għalfatt li ma tlajniex idejna f'idejna. Per eżempju, nistgħu ngħidu li tallajna bl-għalen ta' Malta biex salib ta' Malta li qassamnihom lil kull qattus, ħadu pjaċir ħafna bihom, xi ħaġa żgħira, però xi ħaġa li tħalli impatt u dejjem ħallejna t-timbru ta' Malta warajna. U appart minn hekk tajnihom anke rigal sabiħ tellawh refil. Il-ġudges kien hemm kważi nofshom li nafuhom Malta. Imma nista' naqsmhom fi tnejn, kien hemm dawk il-ġudges li vera jkomplu man-nies bħal Vicky Fisher li hija insajklopedija fuq ġis-saqajf dak li għandu x'jaqsam qtates, Pascal Remy li huwa ġudge Franċiż sempatiku ħafna. Mawgħat kien hemm ġiex ġudges li tipo jaqtaw fil-qasir, ma kienux hekk ikomplu man-nies. Kien hemm ħafna razzes kollox għandu is-sabiħ tiegħu meta tkun jogħġbok il-qtates. Kollox tibda tara sabiħ, speċjalment xi ħaġa li qatt ma rajta qabel, titapprezza d-dettall u l-features differenti tar-razzess. Però naħseb l-iktar waħda l-impressjonatni kienet razza American Curl fejn daw il-qtates forsi taralhom wiċċhom żgħir bħala ġisem żgħir. Però mbagħad għandhom wudnihom gustużi ħafna x'innuklati. U mhux la kemm innuklati, apparentament konna qed nitkellmu mal-breeder u l-owner tagħhom. Hemm tliet tipi ta' degrees kif ikunu nnuklati. Apparentament xi grade 1, grade 2 u grade 3. U l-breeder bi tgħidilna grade 3 ikun l-aħjar standard. Interessanti għax forsi tarah bħala qattus. Ma jagħmilx differenzi, ma mbagħad tibda titkellem u tidħol iktar fid-dettall ma' min iktar jifhem fir-razza tiegħu.
titgħallem hu. Kien hemm qattus partikolari u razza il-menkun li impressjonat dal-qattus da inserta kien gaġġa ma' gaġġa magħna. L-owner kien Taljan kuljum u Kaligari, bid-differenza li tibgħa differenti imma l-istess. U dik kienet l-ewwel kurs tagħu kif ħareġ dal-qattus għajna bil-ħin qattus enormi. Imma l-impressjonani fih li apparti li rebaħ xebaħ titli. Idha l-qattus tantu mdorri f'dawn il-kaċċa u skoprejna li dal-owner tiegħu iżur il-pajjiżi kollha mad-dinja u jixxew jaħku l-imkien u jidher għax il-qattus kif il-ġaġġ toħorġu fuq il-mejda qishom qed jarawn qed jgħidilhom arawni. Tant għandu hekk arja dal-qattus, tant għandu preżenza li timpressjonak. Il-British Short ħareġ bitna ħafna kemm bħala l-onet konti. Hija breed li napprezza ħafna u nħobb ħafna. Kont minn dejjem nara ritratti fuq websites u fuq ritratti. Imissa kelli l-opportunità li nara li miss u anka nisma' iktar fuq din il-breed. Il-Mancun vera qattus sabiħ kbir, imma wiċċu għandu hekk xi ħaġa li jiġbdek. Vera qattus sabiħ. If you're the bird. Whenever we pretend it's summer. Final ma ħadniex, però ma jfisser xejn, aħna alright vera kulħadd ikun jixtieq jipplejsja, però again il-fatt li ġejna show internazzjonali l-ewwel darba, il fuq minn mitqattus, tibda tara razzis differenti, 15 ir-ragdoll li nistgħu ngħidu l-kategorija tar-ragdoll kienet l-ikbar kategorija. Ta' showkets. Apart minn hekk aħna ġejna b'qattus blue by color li kien hemm 8 minnhom. Il-ġudges kollha jikkummentaw li fl-ebda show li ġġaġġjaw qatt ma sabu kategorija daqshekk vasta ta' ragdolls u li kien hemm 8 kollha l-istess kulur u l-istess pattern. Kellhom kompetizzjoni kbira mhux ħażin. Soddisfatta ngħid li pereżempju bħala Best of Color Sky li qatt għandu 9 xhur kien wieħed mill-iżgħar. Iddebutta bħala third place fiħet mir-rings u fifth place fit-tnejn mir-rings. Għal-bidu naħseb tajjeb ħafna, però aktar kien soddisfazzjon għal-fatt li tiltaqa' ma' breeders li forsi smajt bihom qabel, titkellem fuq ir-razzja, ssir ta' frasess b'ġodda li m'għandniex Malta. Soddisfazzjon kbir. Il-kamera person tagħna llum is-sur Pierre Borch. Tajni ħafna warnings li nisperaw li qed jieħu x-xogħol tajjeb għaliex. Diġà wasalna fir-raba' sija ta' filmati li ħadna, allura nisperaw li kollox mar tajjeb għaliex vera hekk nixtuqu dan ix-xogħol. U tgħallem għax illum impressjonana ħin minnhom għalilna sentenza sħiħa bil-Franċiż x'għandu jgħid. Bonjour, bonsoir. Comment te la vu? Comment tu t'appel? J'espère. Qed jagħmel improvement kbir, ħa challenge qawwija fuq il-lingwa, impressjonatu u qed jitgħallem ħafna. Nerġa' niġu kif darb'oħra, tkun tixtieq li l-finanzi jippermettu. Biex terġa' tiġi u sfortunatament Malta bħala gżira maqtuwejn tibda titkellem ma' breeders oħra kollha jiftehmu biex issa jiltaqgħu pereżempju weekend ieħor hemm, żewġ weekends oħra hemm, hemm show tal-Milit il-Ġermanja kulħadd jixtieq jitla' għalih. Huma jiltaqgħu bejnithom għalihom faċli u jitilgħu overland bil-karozza, problemi m'għandhomx, hemm min itella' tnejn, tlieta, erba' tiqtates fil-karozza. Aħna iktar limitati bej gżira biex titlaq mill-pajjiż bil-fors bl-ajruplan. Għadu looking forward, żgur li ħannaqas mill-ikel, però għadu rridhom morru x-xogħol nitilqu lura mbagħad l-ħabta tal-erba, nħallu l-petrol magħhom għax dak jiġu ġurnata oħra. Però looking forward hemm Russu rid nintervista ħin. Innaf ħafna bir-Russu, ġifieri dik ħallu f'idejja. Bħala Oh, yeah, I'm on the road. I'm
Good night, everybody.